L-Għodwa tajba, nilqakom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Patri Colin Sammut, il-Provinċjal tal-Franġiskani Konventwali f'Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzi ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Eżis ejjew inroddu ħajr lil Mulej illi għal-jum ieħor oġbu jagħtina l-ħajja jislifna dan iż-żmien fuq din l-art biex inkomplu narfu dak li huwa jrid minna. Nitolbuh il-grazzja illi mhux biss nisimgħu il-kelma tiegħu imma fuq kollox nifmuha u biex nifmuha għandna bżonn il-fidi. Għalhekk nitolbu biex Alla l-imbierek isewwa iktar fidi fina ħalli din il-kelma dejjem ngħixuha. Fil-bidu ta' din iċ-ċelebrazzjoni ejjew narfu n-noqqasijiet tagħna sabiex nitħejjew tajjeb u niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalina. Il-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla li tħares lil min jittama fik mingħajrek xejn ma jiswa, xejn ma hu qaddis. Kattar fuqna l-ħnina tiegħek u kun inti li taħkem fuqna u tmexxina ħalli ninqdew tajjeb bil-ġid li jgħaddi, hekk li narfu norbtu ruħna minn issa mal-ġid li jibqa' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dawk il-jiem, Mosè għamel kollox kif kien ordnalu l-Mulej. Fl-ewwel xahar tat-tieni sena, fl-ewwel jum tax-xahar, talla t-tabernaklu. Mosè waqqaf it-tabernaklu, poġġa l-imqatt tiegħu, qiegħed itwavel, waħħal it-traversi u waqqaf il-pilastri. Firex it-tinda fuq it-tabernaklu u qiegħed lata fuqu kif kien ordnalu l-Mulej lil Mosè. Ħax xhieda miktuba u qiegħda fl-arka, daħħal il-lasti fl-arka u qiegħed lagħtu fuq l-arka minn fuq. Qiegħed l-arka fit-tinda dendel il-purtiera tal-velu u għatta l-arka tax-xhieda miktuba bħalma l-Mulej kien ordna lil Mosè. Imbagħad is-sħaba ksiet it-tinda tal-laqgħa u l-glorja tal-Mulej imtliet it-tabernaklu. Mosè ma setax jidħol fit-tinda tal-laqgħa għax fuqha kien hemm tistrieħ is-sħaba u l-glorja tal-Mulej kienet timla t-tabernaklu. Kull meta sħaba kienet tintrefa minn fuq it-tabernaklu u li Iżrael kienu jitilgħu minn hemm minn fejn ikunu. U jekk is-sħaba ma kienx tintrefa, anqas huma ma kienu jitilqu qabel ma tintrefa hi.
Binar kienu kien hemm misħaba tal-mulej tistrieħ fuq it-tabernaklu, imma bil-lejl kien ikun hemm in-nar li kienu jarawhu li Iżrael fil-mixej kollu tagħhom. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lil Alla. Għas-salm ngħidu flimkien, kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Flimkien, kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Tixxenqod tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej, nanni ferħan bruħi b'ġismi l-Alla l-ħaj. Flimkien, kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Sal-asfur issib fejn jammar u l-ħottafa ssib il-bejta. Ħdejn l-artali tiegħek hemm mitqiegħed iż-żar tagħha mulej tal-eżerċiti, Sultan u Alla tiegħi. Flimkien, kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Ħenjin dawk li jagħmru f'darek u ma jfaħruk għal dejjem. Ħinjin dawk li jsibu fik il-qawwa tagħhom, jimxu u aktar jissaħħu. Flimkien, kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Għax jum wieħed fit-tempju tiegħek aħjar minn 1000 jum f'post ieħor. Aħjar noqgħod fuq l-għadba tad-dar Alla tiegħi milli nagħmar fit-tienet tal-ħżiena. Flimkien, kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej Alla tal-eżerċiti. Iftħilna qalbna mulej biex nifhmu l-kliem ta' ibnek. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tixbaħ ukoll is-saltna ta' smewiet lil xibka mitfuqa l-baħar li fiha jinġabar minn kollox. Meta timtela jtellgħu għax-xatt u joqogħdu bil-qiegħda jiġbru fil-kannestri dak li jkun tajjeb u jarmu l-ħażin. Hekk jiġri fit-tmiem id-dinja l-anġli joħorġu jifirdu l-ħżiena mill-ġusti u jixħtuhom fil-ħuġġiġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż ta' snin. Kollu fimtuh dan? Iva qalulu u hu qalilhom. Għalhekk kull kittieb li jkun sar dixxiplu tas-saltna ta' smewiet jixbaħ lil wieħed sit li mill-ħażna tiegħu joħroġ sew il-ġdid u sew il-qadim. Meta mbagħad Ġesu temm dawn il-parabboli telaq minn hemm. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ġesu llum jagħmlilna din il-mistoqsija interessanti ħafna. Kollu fimtuh dan? U r-risposta għandha tkun ħafna iktar interessanti. Għandha tkun risposta illi nġibu minn dak illi nemmnu. Forsi mhux dejjem nifhmu dak kollu illi Sidna Ġesu Kristu jgħidilna. Għaliex ma nistgħux nifhmuh waħedna. Għandna bżonn ħafna dawl minn Alla l-imbierek biex nifhmu dan il-kliem kollu. Kollha kemm aħna nistgħu nisimgħu il-kelma tiegħu, imma mhux neċessarjament jekk nisimgħuha qegħdin nifhmuha. U dan kien propju it-talba illi edna flimkien qabel smajna il-kelmiet tal-Evanġelju. Iftħilna qalbna mulej biex nifhmu il-kliem ta' ibnek. Spiss din hija l-problema tagħna illi qalbna tkun magħluqa. Magħluqa l-proxmu, magħluqa biex nagħmlu l-ġid, iktar u iktar magħluqa biex nifhmu il-kelma ta' Alla għalina. Għalhekk nistgħu nifhmu kemm għandna bżonn iktar nitolbu, kemm għandna bżonn il-fidi tagħna tkun iktar awtentika u ġenwina biex il-kelmiet ta' Sidna Ġesu Kristu mhux biss nisimgħuhom imma wkoll nifhmuhom. U kif qed fil-bidu biex nagħmlu dan kollu għandu bżonn ikollna il-fidi. Għaliex il-kliem ta' Ġesu
mhuwiex kliem faċli, huwa kliem kultant jesiġi ħafna minna, jesiġi illi aħna nkunu iktar serji fl-għażliet tagħna, jesiġi illi l-kelma tagħna tkun dejjem iktar vera. Jesiġi wkoll kif jgħidilna Ġesu hawnhekk fil-Vanġelu illi jekk konna kittieba u għalhekk konna l-bogħod u issa sirna dixxipli tas-saltna. Hemm bżonn li nagħmlu din il-qabża. U din ma nagħmluhiex biss billi nserħu l-kuxjenza tagħna kif kultant jew spiss imdorrijin nagħmlu, imma li nemmnu dejjem iktar f'kull kelma li ħarġet minn fomm Alla. Biex hekk il-qalb tagħna tinfetaħ u tassew nifhmu kull kelma ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla għani fil-ħnina bat l-libnu fid-dinja biex jisalvana. Nitolbu biex joqrob dejjem il-jum li fih il-qalb ta' kull bniedem tintrebaħ mill-imħabba ta' Alla. U għalhekk nitolbu flimkien tiġi saltnatek mulej. Tiġi saltnatek mulej. Nitolbu għal komunità nisranija sabiex permezz ta' ġesti kontinwi ta' ħnina u maħfra tkun sinjal li jidher tal-paċenzja ta' Alla mal-bnedmin. Nitolbu. Tiġi saltnatek mulej. Nitolbu kal-popli li għadhom qatt ma semgħu bi Kristu biex taslilhom malajr kemm jista' jkun l-aħbar it-tajba u jsiru parti mill-poplu ta' Alla. Nitolbu. Tiġi saltnatek mulej. Għal dawk li huma impenjati fil-promozzjoni tal-bniedem biex fuq l-eżempju ta' Kristu jkunu dejjem attenti għal bżonnijiet tal-emarġinati u l-foqra tas-soċjetà. Nitolbu. Tiġi saltnatek mulej. Nitolbu ukoll għalina, miġburin sabiex flimkien minkejja il-kontradizzjonijiet u l-fallimenti tal-proġetti magħmula mill-bnedmin ma ngħejjew qatt nagħmlu it-tajjeb. Nitolbu. Tiġi saltnatek mulej. Fiskit ta' qalbna nagħmlu t-talba tagħna. Naddaf mulej il-qlub tagħna u mexxi l-passi tagħna lejn is-sema pajjiżna fejn inti tgħixu is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
nitolbu ħuti sabiex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti tajtna bidejk miftuħa u bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-misteri tas-sema iqazzuna fil-ħajja ta' issa u jwasluna fil-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nroddulek ħajr. Qatt li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għaliex jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli ta' smewwiet. Qaddis, tassew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes, għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħaq il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħaq il-kalċi, reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk, aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf fil-mħabba flimkien mal-Papa Franġisk, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Miġburin madwar l-artal tal-mulej, ejjew nitolbu bl-istess kliem illi ju għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missirna illi inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltanatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk dawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha, inti li tgħixu is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu s-sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dani ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswa lilna se tqabbna bjana għal-ħajja tal-ħajja. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu illi jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejk biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
lill-Ispiritus Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritus Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritus Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament tas-sema li hu t-tifkira għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek. Għamel li dan id-don li hu tawulna bimħabba bla qis ikun jiswa s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox u jħariskom. Il-Missier u l-Liben u l-Ispiritu is-Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Issa li wasanna fit-tmiem il-qoddisa ċċelebrata minn Patri Colin Sammut, infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna jinsab għal-bejħ. Min jixtieq jakkwistaħ u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mt/kelma ta' Ħabib. Grazzi tal-inqattu magħna u nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba. Isem tal-Missier u tal-Liben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' it-talb tagħna. Eħlesejna u wieqaf magħna. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna. Għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missirna illi inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw it-tieni misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missirna illi inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw it-tielet misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna illi inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritint kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun it-tritint kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija,
bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missirna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek,
imbirkinti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slim għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u ta' matana, slim għalik lilek ingħidu għaliex aħna t-turrufnati u li teba. Lilek li tnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-turrufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema hekk dawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu ilqa it-talb tagħna, Kristu ilqa' it-talb tagħna. Missier Etern Alla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spirtu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbi, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om xebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om liżjed safja, itlob għalina, Om liżjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-lavorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-immigranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina,
Sultana tal-Profeti, Itlob għalina. Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għad-bisa Alla, Biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatillinna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija, dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-Ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Ħaqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adejodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbu li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb għad-disa tiegħu,
Imbirek id-demm għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artar. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Omma Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe, Arust Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.